L-Aġenzija Governattiva Malta Enterprise approvat 11 proġett li se jibdew joperaw miż-żona industrijali tax-Xewkija li qed tiġi żviluppata mill-Malta Industrial Parks fis-sit magħruf bħala tal-Ħofra b'investiment ta' 10 miljun euro. Nadine u Tonio Attard huma fost in-negozjanti Awċin li se jmexxu n-negozju tagħhom f'din iż-żona industrijali ġdida wara li ilhom snin joperaw minn garaġġ f'żona residenzjali. Aħna inna dan l-aħħar 10 snin, aħna bdejna vera mit-ċokon. Issa ingħatajna l-aħbar li jiena tant nistennew li stinkajna għalija u li sejrin f'żona industrijali. U beħsibna ovvjament inkabbru x-xogħol tagħna. Beħsibna anke forsi indaħlu aktar ħaddiema l qudiem, nixtru ovvjament aktar magni biex ikun aktar biex naħdmu u bekk nisperaw li x-xogħol jiżdied ukoll. Il-Ministru għal-Għawdex Ġustin Karwana qalet li dan il-proġett mistenni jiġġenera 700,000 euro f'investiment u madwar 50 post ta' xogħol ġdid. Qalet li Għawdex bħalissa għaddej minn perjodu ta' tkabbir ekonomiku u investiment b'saħħtu f'kull qasam. Tajna bidu għal l-ewwel wieħed li huwa il-proġett tal-Ħofra fejn 11 l-inkwilin ingħataw dawn il-premises ġodda fejn ħajkunu qegħdin isaħħu l-operat tagħhom kif ukoll anke joħolqu l-impjiegi. Il-Ministru għall-Investiment Chris Cardona qal li l-pjan tal-Gvern u li jagħmel il-Gżira Awċija aktar aċċessibbli għas-suq industrijali u dan il-proġett iħejji pedament importanti biex tintlaħaq din il-mira. Is-Segretarju Parlamentari għal-Fondi Ewropej Aron Farrugia qal li minn barra dan il-proġett, il-Gvern qed jinvesti wkoll miljuni ta' euro għar-riġenerazzjoni tal-villaġġ ta' Snajjaf ta' Qali u għajnuna għal kumpaniji ġodda biex ikomplu jsaħħu jkabbru l-attività tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.